Fis-seduta tal-erba fil-odu, il-Prem-ministru Robert Abela -i -t -i -t -i -um ma naqasx milli kontrast tal-vizjoni li qiegħed jikkomunika u jimplementa -la gvern Laburista il-lum ma dak li kienu wedu li se jagħmlu l-aħħar amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Kien għalhekk eklist arki fil poplu għandu u għażla ċara xirrit jrid bejn il-miri ambizjużi għal prosperità sostenibbli mill-Gvern Laburista u innuqas ta' viżjoni tal-Partit Nazzjonalista meta hu kien fil-poter fil-Parlament Dr. Abid Tal-pajis se jibqa ikollu għazla. Jew maħna jimxi l bi prosperita ġdida, jew ma l-oppozizjoni jirġa imullura għall-austerita tal-2013 u l-istagġnar il-li sfortunatament bħalissa as we speak edin naraw li qed seħ f-numru ta' pajizi oħra għalek l għazla illi li għanna e ċara -ja dal-pajis rejt jibqa miexi l qoddim Fl-istess diskors fejn doktor Abela ta' elenku siħ tal-ħidma tal-gvern fis settur tal-enerġija f'pajisna u għamel referenza għal dak li kienu esponenti tal-Partit Nazjonalista. Awn un, un nota li bħala vizjoni għas-settur tal-enerġija tal-Partit Nazjonalista kienu għedu proġetti relativa menżar u li ma ux dan bid-differenza għal dak li diskut tal-Parlament sissa li doktor Abela Deskrifieħ bħala pass kbir il-qoddim fil tajba. l-om su prezident dak li għedna għamlu u għiva pas kbir il-qoddim pas ferm ikbar mill viżjoni li kellhom ta' għabilna terba turbini mal-bkosta jew fuq art fil-Bahrija għan fakkar ftit x'ridu du meta kienu fil-gvern. Tur li diskors tijaw, doktor Abela me referenza u differenzi bejn il-modelli ekonomiċi tal-partijt laburista fil-gvern u dawk ta' amministrazzjonijiet nazjonalisti. Meta l-modell ekonomiku li kienu jemnu fiħ dawk ta' facċa ta' li għadhom jemnu fiħ sal-ġurnata tal lum għalix man bidel xie, il-rizultat li produċa ta' fxkien għat li juwa disa darbiet iktar Minn dak il għanna l-logħob minn 1000 ruħ eda. Il-Prem-Ministru fakkar dan għal-kontrarju ta' rata ta' għad prezenti li sameju li għadda din nizle tal-ftit aktar minn 900 persuna skont laħar ċifri maħruġa mill ufficio Nazzjonali tal-Istatistika l-Nessom. Dr. Abela nota kif lura fl-2013 il-persuni edha kienu Maltinu għawċin dan fid-dawl li l-ftit li kien prezenti f'pajizna dak-izmin kien ta' da kualità inferjuri, komplajajt il-Prem-Ministru.